Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara qal li bejn l-2019 u l-2023 id-Dipartiment irċieva 61,515 rapport, l-aktar ta' rimi illegali ta' skart. L-akbar ammont ta' rapporti kienu dwar San Pawl il-Bahar, segwiti minn Birkirkara, il-Belt u ħal-Qormi. Qal li kważi r-rapporti kollha jingħalqu. F'diskussjoni ma' qdiet mhux governattivi u entitajiet oħra fl-industrija tat-tindif, Ramon De Guara qal li mill-bidu ta' din is-sena sa nofs dan ix-xahar, id-Dipartiment irċieva 3,944 rapport li minnhom 3,717 ittieħdet azzjoni dwarhom. Llum ħassejna li kellna nlaqgħu l-NGOs li jorganizzaw clean-ups li natfu f'pajjiżna aħna nqisuhom bħala stakeholders fl-industrija tat-tindif. Ovvjament qegħdin nispjegaw il-ħidma ta' din id-diviżjoni, qegħdin nispjegaw it-trasformazzjoni li għaddejjem minnha, ġifieri aħna qegħdin inbidlu l-operat ta' kif naħdmu, ġifieri l-operat antik, dak li ngħidu ta' Bixku Pawl bħala, fejn illum qegħdin nintroduċu makkinarju li jaħdem bl-elettriku ma jħammitx, għandna wkoll is-sistemi robotiċi li qegħdin narawhom deħlin bil-mod f'kull lokalità f'pajjiżna. Ser ikompli jsir f'dan investiment, għadin nispjegaw il-dawn l-NGOs sabiex huma wkoll ikunu informati b'dak li qed isir. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield qal li jixtieq jara iktar kampanji biex titqajjem kuxjenza u l-pajjiż jinżamm nadif. Tenna li mhux sew li jsiru affarijiet bħalli jinħareġ l-iskart minn lejliet u qal li s-sens ta' telqa li dawn jagħtu lit-toroq ma tagħmilx ġieħ. Glenn Bedingfield faħħar lil dawk kollha li jieħdu sehem fi clean-ups u qal li l-volontarjat fatti soċjali bħal dawn fihom infushom iġellu drawwiet ħżiena jitrażnu. Għalija dan l-iskambju ta' idejat kien importanti ħafna għax irrid nitgħallem minn dawn in-nies ta' kif huma jistgħu jgħinu lilna u aħna nistgħu ngħinu lilhom. Il għaliex biex inżommu pajjiżna nadif u neħdu ħsiebu irridu jkollna sforz kollettiv. Waħedna ma nagħmlu xejn, waħedhom ma jagħmlu xejn, imma bi sforz kollettiv pajjiżna nistgħu neħdu ħsiebu. Is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield qal li laqdiet mhux governattivi u dawk volontarji jistgħu jkunu katalisti fil-bidliet importanti li jridu jseħħu fil-qasam ambjentali ewlenin fosthom il-bidla fil-mentalità.